Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġili smajtu bil-kelma ġulbiena? Il-ġulbiena niżerawha ftit ġimgħat qabel il-milied. Taqbad iż-żerrija li tkun xarrabt mill-lejl ta' qabel u titfaħħa fuq ftit tajjar imxarrab. Mbagħad taħbi l-kontenitur biż-żerrija fid-dlam u tħallih jistaħba għal ġimgħa sħiħa. U dik iż-żerrija ċkejkna mbagħad tibda tinbet u minna jikbru qishom eruq twal u rqaq il fuq. Żiżi qed iġġorr kaxxa tal-kartun f'idejha. Tgħid fiha din il-kaxxa. Fil-kaxxa Żiżi għandha l-presepju, żarmat biċċa biċċa. Hemm il-grotta u anke l-pasturi. Illum Żiżi se tarma l-presepju. Mill-kaxxa Żiżi toħroġ l-ar fejn twieled Ġesu bambin. Wara l-ar Żiżi se tqiegħed din ix-xena tas-sema bil-lejl mimli kwiekeb. Kemm se jiġi sabiħ dal-presepju Żiżi? Issa jmiss li Żiżi tpoġġi l-pasturi f'posthom. Se tibda bil-baqra u l-ħmara. Dawn kienu riqdin fl-ar fil-lejl li twieled Ġesu bambin. U dan il-pastur huwa xbija ta' San Giuseppe. Żiżi se tqedu hawn. Il-Madonna nqeduha ma' ġenbu u f'nofshom ix-xbija ta' Ġesu bambin fil-maxtura. Kollu mgeżwer fi ċraret biex iżomm sħun. X'fadal fil-kaxxa? Hawn jidher li għandek aktar pasturi Żiżi. Ara, din il-kewkba li kienet qed tiddi fuq l-ar. Għandha biċċa fil-diferru. Tkun bħal ħadida irqiqa ħafna biex biha żomm wieqfa. Anke l-anġlu qed iserraħ fuq biċċa fil-diferru. Ara kemm ġew sbieħ, donnhom qegħdin fis-sema veru. U wara dan il-pastur kemm hu ħelu, għandu n-naċ miegħu. Dan ngħidulu r-raj u xogħlu huwa li jieħu ħsieb in-naċ. Għalhekk għandu n-naċ miegħu. U dawn huma slaten maġi. Ġew apposta biex jagħtu r-rigali lil Ġesu bambin. Il-presepju lest, kemm ġie sabiħ Żiżi. Kull sena aħna narmaw presepju. Fih impoġġu pasturi żgħar li joruna l-istorja tal-milied. Fl-ar insibu il-Madonna, lil San Giuseppe u l-Bambin. U fuqhom ikun hemm pastur bħalqu miftuħ. Dan jgħidulu l-aġeb tal-presepju. Għax tant kien ferħan li baqa' bħalqu miftuħ meta tawa l-ġolar. U jkun hemm ukoll rajja bin-naċ u qed tarawhom dawn it-tliet irġiel bir-regali f'idejhom. Dawn huma l-islaten maġi u dawn ġew mill-bogħod ħafna biex isellmu lil Ġesu. U ma ninsewx stilla fuq l-ar biex torina fejn hu Ġesu bambin. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.